Kif intom? Illum qed nitkellmu fuq it-Trinità. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li seguna. Qari mill-ktieb tal-Proverbi. Dan jgħid il-għerf ta' Alla. Il-mulej kellu lili sa mill-bidu ta' emilu. Sa minn qabel l-eqdem emejjel tiegħu. Sa minn dejjem twaqqaft mill-bidu qabel ma nbdiet id-dinja. Kien għad m'hemmx libra l-kbar meta tnissiltien, kien għad m'hemmx ejjun inixxu l-ilma, qabel ma tqedu l-muntanji, qabel l-għoljiet jintwelet. Kien għadu ma għamilx l-art bir-raba tagħha u lanqas l-ewwel traba tal-art. Meta ħejja s-smewwiet jien kont hemm. Meta ħażżeż dawra fuq wiċċ il-baħar kbir, meta saħħaħ is-smewwiet hemm fuq u qiegħed fis-sod in-nixxijat ta' il-baħar, meta ħażżeż trufijiet il-baħar biex l-ilmijiet ma jaqbżux trufhom, meta qiegħed sissin l-art, jien kont ma' ġenbu bħala tfajjel l-għaxqa tiegħu jum wara ieħor, nitlieb il-ħin kollu qudiemu, nitlieb fuq l-art imħejjija l-bnedmin, nitaxxaq buliet il-bnedmin. Mulej Sittana, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Inħares lejn is-smewwiet, hemm il-subajk, il-qamar u l-kwiekeb li jintqed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih? Mulej Sittana, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Ftit anqas mill-allat għamiltu, bis-seb u l-ġmiel żejjintu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Mulej Sittana, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Kollox taħt riġleħ qetlu, in-naċ u l-baqar kollha, sal-bejjem tax-xari, l-għasafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Mulej Sittana, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu r-Rumani. Uti, issa li aħna ġustifikati bil-fidi, għandna slim ma' Alla. Permezz ta' Sidna Ġesu Kristu, permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li fija qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu l-glorja ta' Alla. Mhux biss dan, imma niftaħru wkoll bis-sofferenzi għax nafu li s-sofferenza iġġib is-sabar. Is-sabar irrawwem il-ħila, il-ħila it-tama. U din it-tama ma tqarraqx bina għax l-imħabba ta' Alla issawbet fuq qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Alleluja, alleluja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu lil mulej Alla li hu u li kien u li jagħti rid jiġi. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Baqali ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma l'issa ma tifilħux għalihom meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni u jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi. Għalhekk għedt li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dan il-ħadd ta' Trinità. Tal-aħħar 15 tkellimna dwar it-tluħ tal-mulej fis-sema u għid il-50. It-tnejn jiruna li Ġesu ma jitlaqniex weħedna hawn fuq l-art waqt li hu jitla s-sema. Alla jħobbna u ma jridniex mifrudin minnu, allura jibgħatilna l-Ispirtu Santu. Kif jikteb Pawlu fit-tieni qari tal-lum, l-imħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. It-Trinità hija Alla fi 3 persuni, imma natura waħda, Alla wieħed. It-3 persuni huma Alla l-Missier, Alla l-Liben u Alla l-Ispirtu Santu. Fl-ewwel qari qed jitkellem l-għerf ta' Alla. L-għerf ta' Alla jgħidilna li hu eżista sa minn qabel id-dinja, l-ilma, il-muntanji u anke s-smewwiet. Issa tidher stramba li l-għerf qed jitkellem u jgħid dan, imma mbagħad nifhmu li l-għerf ta' Alla u Ġesu. Ġesu ma ġiex maħluq, imma kien qabel kull ħaġa maħluqa. Huwa l-Logos, il-kelma li saret laħam. Huwa l-Liben, waqt li Alla l-Missier u l-ħallieq. U ħalaq kollox permezz ta' ibnu.
l-Ispirtu Santu u n-nifs tal-imħabba li huma jaqsmu bejniethom. U jiġi minn fuq bħal nifs fuqna u fuq il-ħolqien kollu. Santa Katerina ta' Siena kitbet li ir-ruħ ifalla u Alla fir-ruħ. Alla weqreb lejna milli l-ilma u għal-ħuta. Mhux qiegħed sempliċement x'imkien qrib u ġewwa fina, parti minna u involut f'ħajjitna. Aħna nafu li l-Ispirtu Santu mill-Iskrittura u mis-sagramenti li bihom l-Ispirtu Santu jiddaħħalna f'komunjoni ma' Kristu. Nafu li l-Ispirtu Santu mit-talb għaxu jidħol għalina. Nafu li l-Ispirtu Santu mix-xhieda tal-qaddisin li permezz tagħhom u juru qudużitu u jkompli l-ħidma tas-salvazzjoni. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!